kellu jkun programm televiżiv biex il-ġenituri, l-allima u l-istudenti jsiru jafu kif se taħdem it-tranzizzjoni mill-primarja għas-sekondarja. Il-prinċipal tal-kulleġġ ta' San Ignazju Horace Caruana, ipprestat mill-kellim ewlieni laburista l-edukazzjoni Evarist Bartolo, żvela l-mod ta' kif l-istudenti ta' Year 6 se jiġu ppustjati fil-klassijiet meta jibdew il-Form 1. Id-dettalji għadhom mhux magħrufa uffiċjalment, imma issa jidher ċar li t-tfal se jitqasmu fi klassijiet differenti skont kif imorru fil-Malti u fl-Ingliż fl-eżami tal-benchmarking fl-aħħar tas-sena. Qabel kienu jintbagħtu fi skejjel differenti, issa xorta se jintbagħtu fi klassijiet differenti. Il-Union tal-Allima kkundannat bil-qawwa l-atteġġjament ta' segretezza u nuqqas ta' dialogu dwar ħwejjeġ daqshekk importanti u vitali fl-eżerċizzju ta' din ir-riforma. L-MUT esprimiet ukoll id-diżapprovazzjoni tagħha għall-atteġġjament xejn dekorus tal-istess prinċipal il waqt il-programm b'mod arroganti infex f'diskors ostili lejn Evarist Bartolo. Dak huwa qed mill-iżbali tiegħek hija din illi m'intix informat biżejjed, qoltilek tgħid ħmerijiet inti anka u jiddispjaċini li smajt il-Lendru jgħidha illi pereżempju tibżax il-lajat ma jbiżżanix illi Il-Union tal-Allima qalet li jekk dan l-edukatur b'kariga għolja jġibruħu b'dan il-mod fil-pubbliku, allura bil-forsi l-Union titħasseb serjament. Fil-programm Evarist Bartolo saħaq fuq il-ħtieġa li l-edukazzjoni titmexxa minn persuni umli li lesti jisimgħu lil kulħadd u jiddeċiedu wara konsultazzjoni serja. Bartolo temm jgħid li min imexxi b'arroganza u jistma' ħażin lil kapijiet u lill-allima tal-iskejjel ikun qed jagħmel ħafna ħsara lill-edukazzjoni.